Il-Gvern se jwaqqaf il-Credit Review Office, uffiċċju li għandu lan li jservi ta' intermedjarju għan negozji żgħar li japplikaw għal self mill-bank u jew il-proċessi tul ix-xhur jew wara numru ta' xhur dan is-self jiġi rrifjutat mingħajr raġuni. F'konferenza tal-aħbarijiet fiż-Żejtun, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li din miżura li ġib magħha aktar trasparenza f'dan ir-rigward u tkompli ttejjeb l-effiċjenza fl-operat tal-banek. Il-Ministru Xkembri fisser lil banek bħala kruċjali biex negozju jimxi l qudiem u raddilhom tal-li resqu għat-taħdidiet li waslu biex jitwaqqaf dan l-uffiċċju bib miftuħ kif ukoll tal-li rikonoxxew li jista' jsir titjib. U minkejja li forsi huma vera fil-minoranza, ridna naraw li aħna bħala gvern ukoll naħsbu għalihom permezz tal-liġi. Għalhekk waqqafna dal-Credit Review Office li wasal wara diversi xhur tal-qat twal ma dak kollha involuti kif se timmaġina il-banek, ir-regolaturi, l-avukati u l-stakeholders kollha. Ġie spjegat li l-Credit Review Office sa jaqa' taħt l-uffiċċju tal-arbitru u sa jkun immexxi mill-arbitru għas-servizzi finanzjarji nnifsu Alfred Mifsud. Il-Ministru Xkembri semma wkoll li bil-liġi il-Gvern se jobblika lil kull bank ikollu l-banking charter tiegħu biex fost l-oħrajn persuna tiġi avżata dwar x'dokumenti għandha bżonn tieħu magħha meta tmur il-bank, kif ukoll dwar meta se tingħata risposta servizz li tapplika għalih. Il-Ministru Xkembri qal li fin-nuqqas ta' dan, il-Gvern se jagħmel banking charter u stess. Bekk indaħlu l-effiċjenza, innaqsu l-burokrazija, però wkoll isserħan il-moħħ liċ-ċittadini tagħna sabiex anke l-ekonomija tkompli tikber mod ukoll sostenibbli. Intqal li fil-jiem li ġejjin sa jkun hemm l-ewwel qari fil-Parlament biex jitwaqqaf il-Credit Review Office.